Taral minn qed nara. Immorru nieħdu kafè flimkien jew. Illum le Paul, daqsxejn maġġel, għax irid immur nixtri bagalja u nixtieq nilħqu qabel jagħlaq. Mela s-sifer, u fejn sejjer sabiħ? Sejjer erbatijin Pariġi mal-mara għax għandna l-anniversarju dal-waqt. Sewwa tagħmlu. Isma, ma rridx noħorġok minn dil-bordata romantika, imma fil-ħajja dejjem tajjeb li tkun lest, għalli jista' jinqala. Applikajtu għall-European Health Insurance Card? Mela, dik sebna liha qabel il-bagalja, tħanna fis-sit service.gov.mt u applikajna minn hemm. Fi żmien ftit ġranet, il-cards kienu lesti. Tassew utili dik il-card. Bija serraħ moħħok li jekk ikollok bżonn kura medika waqt li tkun imsiefer. Tkun intitolat għall-kura mraħsa jew bl-aħlas fi 32 pajjiż fl-Ewropa. Ekku, u issa ħanħalik għax ikemmur id-dar minn ħarbagalja għaddijo romantiċiżmu.